Għalkemm nilbes xar ħaddieħor, jekk tintebaħ titnikkiġ. Dak li ntilef jerġa' jikber u jkun tiegħi bħalma kien. Kliem Ingrid Vella. Mużika Mark Lawrence Zammit. Tkanta Denise Spiteri. Xar twil. Hawn ritratt kontajt il-frenza bla ma ommi kienet taf kif bdejt nikber bqajt intawlu qabel noħroġ nil-xa kien joħod li l-isbaħ sija sa ma nġibu l-ix perfett kont inħossni femminili b'xari twil u imbagħad darba fuq l-imbesta mdunja għaw li trofa fsħa rasi missu xar jizzir zan muħiġel bela xkont naf għal-kem nilbes xar ħaddieħor jek tinteba titnikkiġ dak li nitlef jerġa' jikber u nkun tliftu għal ftit żmien Ibsa kienet kif qaluli tgħidli ġara dakinhar kull ma nafta bib kellimni u sammarni b'dik l-aħbar l-għada sħabi konvinċewni xari naqtaw stil qasir għax bir-raġġiel jordnawni jaqxar fi żmien qasir ritratt għamilt il-make-up min jafux tal-aħħar dan u bqajt sejra int il-hairdresser għadlix ħasra xar bħal dan murejtila kontra qalbi u li għażla ma kellix ftit warat li nqaxxru dakinhar ma kellmitnix għalkemm nilbes xar ħaddieħor jek tintebaħ titnikkiġ dak li nitlef jerġa' jikber u jkun tiegħi bħalma kien din tal-mera qatt ma rajta ma tixbaħniex xejn u xejn tidher vittma tidher tbati lanqas għandha bqar ħuġbejn issa ġuvni darbtejn min jafjax li dan mhux xari u li taħtu m'għandi xejn ħadd żmien biex aċċettajta bis-sapport ta' dawk li nħobb li għeduni nibdel femti biex niġġieled dan l-intob ġa qed jikber u jisponta